F'Marzu Malta kellha l-inqas rata ta' inflazzjoni mill-1985. Fil-fatt l-inflazzjoni skont l-indiċi tal-prezzijiet tal-bejħ bl-imnut kienet tammont tal 0.24% biss. Kontrast kbir mal-medja ta' inflazzjoni taħt l-amministrazzjoni preċedenti meta kienet laħaq 2.6% fis-sena, jew 10 darbit aktar minn dik irreġistrata fis-sena li għaddiet. Riżultat ta' tnaqqis fl-inflazzjoni il-ħaddiem medju spiċċa b'260 € aktar fil-but f'sena. Dan kontra l-aħħar sena tal-gvern preċedenti meta kien spiċċa b'80 € biss minn fuq. L-akbar tnaqqis fl-inflazzjoni kien fi prodotti u servizzi essenzjali ħafna fosthom fil-prezzijiet tal-ikel u l-mediċini. Inħassu koll l-effett ta' deċiżjoni tal-gvern preżenti li naqas il-prezzijiet tad-dawl, l-ilma, il-gass u anke l-fuel b'medja ta' 15%. Dan meta l-Partit Nazzjonalista fil-gvern kien ollihom b'70%. B'reazzjoni għal din l-istatistika l-gvern qal li jibqa' kommess li jkompli jaħdem kontra l-inflazzjoni b'mod partikolari fi prodotti essenzjali. Huwa permezz ta' din il-politika favur il-poter tal-akwist tal-familji li l-ottimizmu ekonomiku jkompli jitjieb u joktru l-opportunitajiet ġodda għall-ekonomija Maltija, temmet tajt l-istqarrija tal-gvern.